Fl-ewwel kwart ta' din is-sena pajjiżna ra tkabbir ekonomiku ta' 5.2%. Tkabbir ekonomiku li jmur lil hinn minn dak mistenni u jkompli jibni fuq ir-rata ta' 6.3% irreġistrata fl-istess kwart tas-sena li għaddiet. Dan fl-istess waqt li l-Unjoni Ewropea u ż-żona Ewro irreġistraw tkabbir ta' 1.8% u 1.7% rispettivament. Din il-prestazzjoni ekonomika robusta deret f'żidiet kemm fl-investiment kif ukoll fil-konsum privat. Fil-fatt fl-ewwel kwart tal-2016 l-investiment irreġistra żieda ta' 16.2% jew 57.6 miljun euro. Fl-istess waqt il-konsum privat żdied bi kważi 6%, jiġifieri bi 58 miljun euro u nofs fuq is-sena ta' qabel. L-esportazzjoni żdiedet b'0.5%. F'dan it-tkabbir ekonomiku, il-parti l-kbira tas-setturi raw tkabbir pożittiv. Is-settur tal-proprjetà ra tkabbir ta' kważi 12% u dak ta' attivitajiet professjonali, xjentifiċi u tekniċi żdied bi 11.2%. Ta' min jinnota wkoll is-settur tal-manifattura irreġistra żieda sinifikanti ta' kważi 6.8%. Hekk kif is-suq tax-xogħol għaddej minn perjodu dinamiku mill-aqwa, il-kumpens għall-impjegati żdied b'5.8%, jiġifieri 54 miljun euro u nofs, filwaqt li l-attività ekonomika robusta kabret il-profitti tan-negozji b'7.7%, jiġifieri 65 miljun euro u 400,000. B'reazzjoni għal dan, il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna stqarr li l-informazzjoni ppubblikata l-Erbgħa turi kif dan il-Gvern laħaq waħda mill-miri ewlenin tiegħu, jiġifieri żieda fil-potenzjal ta' tkabbir ta' Malta. Fi kliem il-Ministru, dan kien riżultat ta' diversi miżuri meħuda fl-aħħar 3 snin, inkluż miżuri biex tikber il-parteċipazzjoni tas-suq tax-xogħol u oħrajn biex jiġi attirat investiment barrani billi nħolqu stabbiltà ekonomika u fiskali.